Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa Dunkarm Gawċi. Tajjeb tirħani f'meratonja bis-sewwa qaddis aħjar Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk il-lejla f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum qegħdin niċċelebraw il-festa tal-dedikazzjoni tal-Bażilika ta' San Ġwan il-Lateran. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju. Ħanejdu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, billi ħallejt merijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġ, lill-Anġlu bil-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, tagħtuk ġiegħek. Irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-tan. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier, ħenna rina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, għall-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tħejji għalik għamara għal dejjem mibnija bġebel ħaj u magħżul. Kattar fil-Knisja id-doni tal-grazzja tiegħek biex il-poplu fidej jibqa' dejjem jikber għal bini ta' Ġerusalem tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien l-anġlu ħadni lura ħdejn il-bieb tas-santwarju. U wara kien hemm lilma ħireġ minn taħt il-qalba tas-santwarju lejn il-lvant, għax it-tempju kien iħares lejn il-lvant. U l-ilma kien ħireġ minn naħa tal-lemin tal-qalba, in-naħa tan-nofsinhar tal-altar. Imbagħad ħareġni mill-bieb ta' tramuntana
u mexxini madwar minn barra sal-bieb ta' barra li jħares lejn il-vant. U l-ilma kien inixxi min-naħa tal-lemin tal-għadba. U qalli, dan l-ilma ħireġ lejn in-naħa tal-vant u nieżel lejn l-Araba, u meta jasal fil-baħar il-mejjet b'dak l-ilma mielaħ, l-ilma isir ilma ħelu. U jiġri illi kull fejn tgħaddi dik ix-xmara, kull ħaġa ħajja li tiċċaqlaq tgħix. U ikun hemm kotra kbira ta' ħut. Għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma jitjieb. U jkun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi x-xmara. Fuq iż-żewġ tixtut ta' xmara jikbru siġar ta' kull ġens ta' frott. Il-weraq tagħhom ma jitbielx, il-frott tagħhom ma jonqosx. Kull xahar jagħmlu frott ġdid, għax l-ilma tagħhom ħireġ mit-tempju, u l-frott tagħhom ikun ikel u l-weraq duwa, il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, tifraħ il-belt ta' Alla. Ken u qawwa u Alla għalina, għajnuna kbira sibnieh fid-dwejjaq, għalhekk ma nibżgħux jekk l-art titriet jew jiġġarfu il-muntanji f'nofs ta' baħar ngħidu, tifraħ il-belt ta' Alla. Hemm xmara illi s-swieqi tagħha iferħu il-belt ta' Alla, l-amara qaddisa tal-għoli. Hemm Alla f'nofsa ma titħarrikx, jgħinha Alla ma tbeġbix tas-sebħ ngħidu, tifraħ il-belt ta' Alla. Il-mulej tal-eżerċiti magħna, fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Ejja waraw x'għamel il-mulej, emejjel tal-għaġeb fuq l-art ngħidu, tifraħ. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, intom il-bini ta' Alla, skont il-grazzja li tani Alla bħala bennej għaqli, jiena qed il-pedament. Ħaddieħor jibni fuqu imma jqis kull wieħed kif jibni fuqu. Pedament ieħor ħadd ma jista' jqiegħed ħlief dak li ġat qiegħed, u dan hu Ġesu Kristu. Ma tafux li intom tempju ta' Alla u l-Ispirtu ta' Alla jgħammar fikom? Jekk xi ħadd jeqret it-tempju ta' Alla, Alla jeqret lilu. Għax qaddis hu t-tempju ta' Alla li huwa intom. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Għażiltu qaddis din id-dar jgħid il-mulej biex jisbi jkun fiha għal dejjem. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien qorob il-għid tal-Lut u Ġesu tala Ġerusalemm. Fit-tempju sab min qiegħed ibeħ barrejn naċu ħamiem u min kien bil-qiegħda jsarraf il-flus. Għamel sawt mill-ħbula u keċċihom il-koll il-barra mit-tempju bin-naċu l-barrin tagħhom. Xerret il-flus ta' dawk li kienu jisarfu u qalbilhom l-imwejjed. U l-bejjija tal-ħamiem qalilhom warbu dawn minn hawn u dal-missieri tagħmlu wiex daħ tan-negozju. Id-dixxiepli ftakru f'dak li kien hemm miktub fl-Iskrittura, il-ħeġġa għal darek fnietni. Imbagħad il-Lut qabdu qalulu, x'sinjal se turina li inti tista' tagħmel dan? Ġesu weġibhom, ħoddu dan it-tempju u fi 3 ijiem nerġa' ntellu. Għalhekk il-Lut qalulu,
dan it-tempju ħa 46 sena biex inbena u nsettellu fi 3 ijiem. Iżda hu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam mill-imwiet, id-dixxipli tiegħu ftakru f'dan il-kliem li kien qal u hemmnu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Waqt li kien Ġerusalemm għall-festa tal-Għid, kien hemm ħafna li jemmnu f'ismu billi raw is-sinjali li kien jagħmel. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħafna jaħsbu li il-Katedral ta' Ruma huwa San Pietru. Imma l-Katedral ta' Ruma mhuwiex San Pietru, avolja hemm il-Papa. Il-Katedral ta' Ruma huwa San Ġwan il-Lateran. U llum qegħdin niċċelebraw it-tifkira tad-dedikazzjoni ta' dan il-Katedral, tal-Katedral ta' Ruma. Dan kien ta' Kostantinu, l-Imperatur Kostantinu, u għaddiħ l-Knisja. Għadda l-palazz li kellu u l-Knisja li kien bena fis-sena 324, id-dedikata lis-Salvatur. Fuq il-faċċata ta' San Ġwan il-Lateran hemm l-istatwa tas-Salvatur. Imbagħad aktar tard, fis-seklu 10, kienet iddedikata wkoll lil San Ġwan l-Evanġelista u l-San Ġwan Battista, u għalhekk illum ngħidu San Ġwan il-Lateran. Il-Katedral ta' Ruma huwa San Ġwan il-Lateran. X'in ġifieri il-Katedral? Huwa il-post fejn hemm il-katedra tal-Isqof ta' Ruma. Il-katedra hija s-siġġu minn fejn jista' jgħallem, minn fejn jista' jmexxi l-Knisja. Aktar tard, dan il-katedral sar il-knejjes ta' Ruma u tad-dinja. Kemm hija ħaġa sabiħa li llum qegħdin niċċelebraw id-dedikazzjoni tal-katedral, tal-Lateran. Fis-sena niċċelebrawha xi 4 darbiet din il-festa. Ara, illum niċċelebraw il-festa tad-dedikazzjoni tal-Lateran. Imbagħad niċċelebraw il-festa tad-dedikazzjoni ta' San Pietru, hija mhix festa, hija tifkira. Niċċelebraw ukoll it-tifkira tad-dedikazzjoni ta' Santa Marja Maġġore. Niċċelebraw il-festa tal-dedikazzjoni tal-Katedral tad-Djoċesi. U niċċelebraw il-festa solennità tal-konsagrazzjoni tal-Knisja parrokjali. Għara kemm niċċelebraw. Il-Knisja parrokjali, solennità, hija festa ikbar mill-festa patronali. Il-festa tal-Katedral tad-Djoċesi, il-festa tal-Lateran, it-tifkira ta' Santa Marja Maġġore u t-tifkira ta' San Pietru. Ara. Din il-festa hija antika ħafna, nafu anke bid-dedikazzjoni fl-Antik Testament. Per eżempju fil-kapitlu 10 ta' San Ġwan, naqraw li kienet il-festa ta' dedikazzjoni tat-Tempju. Ara San Ġwan fil-kapitlu 10, meta jitkellem fuq ir-raj tajjeb, jew ir-raj sabiħ, jgħid kienet il-festa ta' dedikazzjoni tat-Tempju. Għax fl-Antik Testament kienu jiċċelebraw id-dedikazzjoni tat-Tempju, il-konsagrazzjoni mill-ġdid tat-Tempju li kienet saret fis-sena 164 minn Ġuda l-Makkabew. Għara kemm hija antika, kienu jiftakru fil-Martri, kienu jiftakru fid-dedikazzjoni tat-Tempju. Fl-ewwel insaru kienu jiftakru wkoll it-tifkira tal-Martri. U kemm it-tifkira tal-Martri kif ukoll it-tifkira tal-konsagrazzjoni tal-Katedral kienu jsejħula Dies Natalis, id-data ta' twelid, il-jum ta' twelid. Ara. Fis-sena 400, madwar is-sena 400 kien hemm waħda Pellegrina, għandha djarju famuż ħafna
ta' Eteria. U dejn madwar is-sena 400 tirrakkuntalna il-festa li kienet saret Ġerusalem għal konsagrazzjoni tal-Knisja tal-Qawmien u għal-Knisja tal-Martri għad Martiras fis-sena 400. Din id-drawa daħlet ukoll f'Ruma u għalhekk bdiet il-konsagrazzjoni tal-Knisja tal-Lateran. Knisja famuża ħafna għaliex fija saru anke 5 konċilji. 5 konċilji tal-Knisja, 5 konċilji ekumeniċi saru fil-Bażilika tal-Lateran. Ara, kemm hija famuża. X'irridu nitgħallmu aħna minn dawn l-affarijiet, minn dawn l-konsagrazzjonijiet? Nitgħallmu ħafna lezzjoni importanti ħafna li aħna kollha kemm aħna ġebel ħaj fil-Knisja. Aħna maħniex kulħadd ta' rasu. Il-festa tal-lum tgħidilna isma' intom m'intomx daqsxejn ta' Knisja magħluqa fiha nnifisha mitluqa. Aħna parti minn Knisja kbira, mill-Knisja kollha. Illum fil-Knisja kollha, fid-dinja kollha, fejn hemm ftit Kattoliċi, issir din il-festa. Jaqraw l-istess qari li qrajna aħna, l-istess Vanġelu, l-istess Quddiesa. Ara l-Knisja, dejn hija l-Knisja. Aħna m'aħniex weħedna hekk għal rasna. Aħna parti minn Knisja kbira, minn Knisja kbira. Aħna ġebel ħaj fil-Knisja. Jekk qed niċċelebraw il-konsagrazzjoni tal-parroċċa, pereżempju tal-Knisja parrokjali, aħna ġebel ħaj fil-parroċċa. Jekk qed niċċelebraw il-konsagrazzjoni tal-katedral, aħna m'aħniex maqtuqin mill-katedral. Jekk qed niċċelebraw il-festa tal-lum tal-konsagrazzjoni tal-Lateran, aħna qegħdin niċċelebraw l-għaqda tal-Knisja. U aħna kollha kemm aħna ġebel ħaj f'din il-Knisja. Ħanitkellmu oħra u nispiċċa. X'qed tfisser il-Knisja? X'qed tfisser il-Knisja? Fil-Vanġelu ta' San Ġwan, fil-bidu ngħidulu l-prologu, naqraw li il-Verb waqqaf it-tinda tiegħu fostna. Li bentalla sar bniedem u waqqaf it-tinda tiegħu fostna. Id-dar ta' Alla hija t-tinda tal-preżenza ta' Ġesu. Il-Knisja hija wkoll iċ-ċenaklu fejn Ġesu x-xuxtat jiltaqa' mal-poplu tiegħu. Kemm hija sabiħa din, niftakru f'din il-ħaġa. Il-Knisja mhix ċajta ta' hija l-post iċ-ċenaklu fejn Kristu imqajjem mill-mewt jiltaqa' magħna. Hija l-post fejn Ġesu ikellimna. B'mod privileġġjat. Ġesu jista' jkellimna b'diversi modi, b'diversi postijiet. Imma l-Knisja, it-Tempju ta' Alla, huwa l-post privileġġjat fejn Ġesu ikellimna. Hija l-post privileġġjat fejn Ġesu jagħtina nieklu u nixolbu, nieklu ġismu u nixolbu demmu. Hija l-post fejn Ġesu jiggwidana ir-rajj tajjeb li jiggwida lilna l-merħla tiegħu. It-Tempju, il-Knisja hija l-post fejn Ġesu ipoġġi fil-prattika dak li qalilna. Jiena dejjem magħkom sal-aħħar ta' żmien. Din hija l-Knisja. Ara ftit. U l-aħħar ħaġa, it-Tempju tafu x'inhu? Huwa il-post privileġġjat fejn l-insara jiltaqgħu biex jitolbu. Inti tista' titlob id-dar tagħmel sew, ħaġa sabiħa, ħaġa qaddisa.
tista' titlob fl-għalqa, tista' titlob fil-xarabank, tista' titlob fuq l-ajruplan. Kollu tajjeb. Imma it-tempju huwa l-post privileġġjat tat-talb tal-komunità. L-aħjar talb li nistgħu nitolbu huwa fil-komunità, fil-Knisja, flimkien il-poplu talla. It-talb ieħor jiswa u importanti. Imma t-talb privileġġjat huwa fil-komunità, fit-tempju talla, fil-preżenza ta' Ġesu. Se nqum bil-wiefa u nagħmlu flimkien l-isqarja tal-fidi tagħna li fiha ngħidu jiena nemmen fil-Knisja qaddisa waħda qaddisa Kattolika Apostolika, din hija Knisja, il-komunità tal-insar. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla veru, Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina barra ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tal-assema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U s-saltna tjum ma jkollix tmiem. Fl-Ispiritu Santu l-mulej li għat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. Jum weġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti fi Knisja waħda, qaddisa, Kattolika, Apostolika. Ħuti eżies aħna nfakru l-jum tad-dedikazzjoni tal-Bażilika tal-Lateran, ir-rasu l-om tal-knejjes kollha tad-dinja, inresqu quddiem Alla l-Missier dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ntennu. Mulej ħares il-Knisja tiegħek. Mulej ħares il-Knisja tiegħek. Għall-Papa u l-isfijiet biex fi spiritu ta' għaqda jaħdmu ħalli daw kollha li jemnu fi Kristu jinġabru f'merħla waħda taħt raj wieħed nitolbu. Mulej ħares il-Knisja tiegħek. Għall-mexxejja tad-dinja sabiex iħabirku ħalli l-bnedmin kollha jkunu ħielsa li jistqarru l-fidi tagħhom nitolbu. Għall-membri batuti tal-komunità nisranija biex isibu fija appoġġ u għajnuna fil-bżonnijiet tagħhom nitolbu. Għalina l-kollha miġbura sabiex bl-imġiba qaddisa ta' ħajjitna il-Knisja tidher dejjem aktar sabiħa u bla teba nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll ġejna din l-Ewkaristija tina li niskopru dejjem aktar li aħna ġebel ħaj fil-Knisja nitolbu. Ismana? Nitolbuk mulej għal dawk kollha li ltqajna magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew wednihom it-talb tagħna. Nitolbu b'mod speċjali għal dawk kollha li illum żaru dan is-santwarju jitolbu l-interċessjoni ta' Omna Marija, nitolbu. Nitolbuk mulej għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fi djarhom, għal dawk li għaddejjin minn mumenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom minn ma jafdaw fejn u nitolbu għal dawk li jduru bil-morda. Mulej ħenna għalihom għatihom l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Nitolbuk għal benefatturi kollha ta' dan is-santwarju ħajjejn u mejtejn nitolbu. Ilqgħu Alla t-talb li qed nagħmlulek u għamel li l-Knisja mxerda fid-dinja kollha tibqa' sħiħa fl-istqarrija tal-fidej u fl-imħabba bi Kristu siedna.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej jumnu niedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti tagħna u għamel li kull min jiġi hawn jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti u jseħħu x-xewqat tiegħu bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Int jogħġbok tagħmel fid-dar tat-talb fejn tqasmilna b'idejk miftuħa d-doni tiegħek u qatt ma tonqosna l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex int tagħmel minna t-tempju tal-Ispiritu Santu. Tempju jogħġbok kollu dija ta' ħajja qaddisa. Bil-ħedma tiegħek bla qiegħda inti tqaddes il-Knisja tiegħek l-għarusa ta' Kristu, imxebħa ma' bini li jidher biex issebbaħa fis-sema bħala ferħana ta' kotra bla qies ta' wlied. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Qaddis tas-sew int mulej u jistħolok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Siedna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xems għanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċ-ċokun tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħaj il-ħobs, raddlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħaj il-kalċi radlek il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ejjew nesprimu l-fidi tagħna f'Ġesu hawn preżenti fostna billi nkantaw flimkien. U l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej. Kull irkok patmi,
kull il-sien jistqar Ġesu u l-mulej, u l-mulej, u l-mulej, u waqam minn bejn l-umwiet għax u l-mulej, kull il-koppa tmil, kull il-sien Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tefkira tal-passjoni li bija ibnek f'diena u tal-qawmin witlu glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'ratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddejs. Ħares nitolbuk lill-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem qaddis ta' ibnek nimtlew bl-Ispiritu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minnu offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, mal-Apostli u l-Marti Glorjużi tiegħek, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem marina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidju fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa l-jum, l-Isqoftana Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jinti jrid ta' tinġabal madwarek. Għadel missier ħanin lill-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqgħadhom miegħek il-kol. Ħenna l-ħutna mejtejn għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-kol flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu siedna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġejt. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. La daħħalniex fit-tiġrija, iżda eħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħallsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarix lend nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu minn Alla l-ħaj bil-nur tiegħek kif qed minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu id-dejn dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni mal-tijiet kollha u żolli dejjem fid-lejn il-fundamenti tiegħek. Dan u l-ħaruf talla, dan u li jnaħħi id-nubiet tad-dinja, ħejjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Arbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok illi tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. La tħallejna qatt ninfiret minnek. Grazzi Sinjur Alla u waffir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen.
id-dawl ta' dejjem u l-mistieħ. Sinjurati lill-erbieħ, id-dawl ta' dejjem u l-mistieħ. Sinjurati lill-erbieħ, id-dawl ta' dejjem u l-mistieħ. Nitolbu. U Alla inti rid li l-Knisja tiegħek hawn fl-art narawha bħala sinjal ta' Ġerusalemm tas-sema. Nitolbuk biex bis-saħħa ta' dan is-sagrament inti tagħmel minna it-tempju tal-grazzja tiegħek. Bi Kristu siedna ħanejdu dawk it-tliet avamarijiet f'ġieħ tliet ijiem li l-Madonna damet fil-qabar u talbet hija stess minn dan is-santwarju. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-murej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.